F'Orti l-editur tal-Gazzetta Malta Today, Xavier Balzan, ippreżenta 7 dokumenti li juru biċ-ċar li George Farrugia li ngħata l-maħfra presidenzjali kien jaf kemm lil Ostingat kif ukoll lill-eks Prim Ministru Lawrence Gonzi. Iżda Gonzi kien pront u bl-aktar mod kategoriku ċaħat li huwa qatt kellu xi laqgħa jew laqat ma' Farrugia dwar xi suġġett jew ieħor. Fl-ewwel reazzjoni tiegħu Gonzi stqar li l-unika darba li qatt iltaqa' ma' George Farrugia kien fl-Open Day fl-Aviation Park f'Ħalsafi meta tieħdilhom ritratt flimkien. Meta ġie intervistat fuq One Breakfast News it-tlieta filgħodu, Xavier Balzan ikkonferma li mill-informazzjoni li għandu Gonzi mhuwiex korrett. Ir-realtà hija li Lawrence Gonzi qed jgħid ma kienx jafu. Ma kienx jafu, jiena tnuri li kien hemm kuntatt kontinwu. Kien propju ftit tal-ħin wara din l-istqarrija ta' Balzan illi Gonzi korreġa lilu nnifsu u stqar li fit-19 ta' Ottubru ta' 4 snin ilu kellu laqgħa f'Kastilja ma' George Farrugia bħala rappreżentant tal-kumpanija Horizon Terminals. Dan ifisser li f'temp ta' 12-il siegħa Lawrence Gonzi biddel il-verżjoni tiegħu. Il-kap tal-Oppożizzjoni, Simon Busuttil, qatt lura milli jikkummenta fuq il-fatti żvelati fil-qorti. Fuq l-RTK qal li ħoss li r-responsabbiltà politika ta' dan l-akbar skandlu politiku ta' pajjiżna diġà intrefat mill-Partit Nazzjonalista meta f'Marzu li għadda tilef l-elezzjoni ġenerali. Hemm żewġ tipi ta' responsabilità politika li l-Partit Nazzjonalista diġà refaħħa għaliex tilef l-elezzjoni llum ma tistax tgħid il xi ħadd inti rriżenja minn Ministru għaliex m'għandniex Ministri aħna sewwa, ir-responsabilità politika diġà intrefat fl-elezzjoni ġenerali. Fid-dawl ta' din il-konferma min-naħa ta' Lawrence Gonzi, dak li inizjalment fetaħ il-każ tal-libel il-qorti, jiġifieri Ostingat, baqa' ma tniffisx. Intant George Farrugia se jidher quddiem il-Kumitat tal-Kontijiet Pubbliċi tal-Kamra tar-Rappreżentanti waqt is-sessjoni tal-Erba'.